Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech ħareġ u għas-sieħba ta' Simon Busuttil Kristina Ketkuti wara li ħarġet tattakka lis-Supritendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci. Bernard Grech għamel dan waqt intervista li xandret fuq l-Istazzjon Nazzjonali u li ħarġet il-kuluri vera tal-kap meta jkun taħt pressjoni biex jagħti it-tweġibiet. Wara li Kristina Ketkuti qalet li l-Professur Gauci missa tmur tixrob ix-xampanja u akkużata b'diskors pompuż bħal dak tal-House of Lords, Bernard Grech ħareġ jiddefendiha. Kan qogħdu nattakkaw il-persuni. Nistaqsik jekk mhux nattakka. Le mhux inti. Nistaqsik. Inti qed tikkwota ovvjament il xi ħadd ieħor li qed jipprovi jattakka. Qed nikkwota artiklu li nkiteb fil-Times. U għaddefenda wkoll id-deputat nazzjonalista Maria Degwara għad-dikjarazzjoni tagħha dwar li l-vaċċin mhux is-soluzzjoni. L-esperti kollha tas-saħħa anki barra minn Malta qed jgħidu isma' it-tilqima hija soluzzjoni biex nelbu il-pandemija. Dr. Degwara, nħabba l-kumment, ġiet l-attenzjoni, ġiet imċanfra minnek. X'qalet ħażin? Intant jekk kien hemm bżonn ta' konferma oħra dwar ir-rabtiet ta' Bernard Grech mal-fazzjoni tal-ex-kap Simon Busuttil, it-telespettaturi ma tantx damu jistennew. Grech beda billi jagħmel eloġju favur Luis Gallia li diversi sorsi rrapportaw li reġa' għandu uffiċċju fid-Dar Ċentrali. Luis Gallia kulħadd jaf minnu. Luis Gallia huwa persuna li ta' ħafna lill-Partit Nazzjonalista u bniedem validissimu, kien validissimu u għadu validissimu. Grech kien konferma wkoll kif Ray Bezzina qed jaħdem fl-uffiċċju tiegħu. L-istess Bezzina, l-ex Chief of Staff tal-ex Ministru George Policino u esponent ewlieni tal-Aqda Repubblika, kien involut f'ingaġġ skandalus fil-Wayserv fi żmien il-gvern ta' Lorenz Gonzi e kif derf ħafna mill-emails velati mill-Malta Today 3 snin ilu. Ray Bezzina huwa wieħed mill-persuni kapaċi illi jiena fdajt li jkunu qegħdin jgħinuni fl-uffiċċju li ħadd ma naqtawlu rasu minn qabel għaliex xi darba oħra f'ħajtu jidhirlu li għandu juri opinjoni hemm barra. Fil-fatt fl-irkejjen tad-Dar Ċentrali kienet ikun ir-rapportaġġ liet u tgergir kbir hekk kif f'ħafna sitwazzjonijiet kien Ray Bezzina waħdu li beda jażel u jitkellem mad-deputati dwar ix-shadow cabinet. Mistoqsi dwar dan Bernard Grech viżibbilment skomdu għalhekk. Xafil kien hemm għall-inqas dak li rapportat, trikki trakki mhux ħażin. Mela, l-ewwel ħaġa mu veru xejn li kien hemm trikki trakki. U veru xejn li kien hemm xi ħadd li ħareġ u sabbat il-bieb, kien eżerċizzju tajjeb, kien eżerċizzju illi ħalla ħafna frott. Fuq il-programm Insights Bernard Grech ħareġ ukoll li faħħar lil laqdiet Repubblika u Occupy Justice. Inti semmi li l-Occupy Justice, semmi li Repubblika, dawn huma żewġ entitajiet, żewġ NGOs illi propju kienu parti mis-soċjetà ċivili li kienu strumentali f'dal pajjiż. Kien hawnhekk li l-pressjoni bdiet tagħmel tagħha fuq Bernard Grech u beda jkun aggressiv fil-konfront tal-ġurnalist għaliex beda jsaqsih il-mistoqsijiet. Jiena nixtieq nistiednek illi s-sorsi tiegħek ma tindirizzhomx biss mill-istess offa. Tajjeb, naħseb illi qed tkun ftit hawnhekk mhux biżżejjed miftuħ għal-realtà u għal-fatt li nifhem li l-One News u l-One TV jixandar din it-tip ta' narrativa, ma hawnhekk qegħdin fuq l-istazzjon nazzjonali. Qed tabad li domanda ħan miġibha ta' però importanti li fuq National Television għal darb'oħra nerġa' nixbidlek l-attenzjoni. Li din hija l-unika domanda li saqsuni l-One TV u isfel propju din il-ġimgħa fuq Kristina Ketkuti. Xi proposti konkreti ħareġ sa issa għax jidher illi għadhom ma rawx id-daw tax-xemx daw. Mela jidher anke hawnhekk allura. Id-domandi loaded hekk jien nifhimhom ta' li jkunu loaded, però nerġa' ngħidlek u nerġa' nfakkrek li qegħdin fi stazzjon pubbliku. Għaddiet kważi 40 minuta minn dal-programm u għadna ma tkellimna fuq xejn. Il-pressjoni komplet tagħmel tagħha u Bernard Grech reġa' attakka lill-ġurnalist. Ejjew anke bħala ġurnalisti nkunu iktar maturi. Qed tgħid li m'iniex matur laqqas jien. Le, jien qedlek ejja nkunu aktar maturi, metlekx kun matur. Sakemm fl-aħħar tal-programm Bernard Grech tilifha kompletament u spiċċa isabbat fuq il-mejda. Le ma jinteressak inti. Da biss. Li m'għandix pjani hekk qed isaqsu n-nies, ħanejlek qed isaqsu n-nies.